jien ngħix. Maħrub jien ngħix f'pajjiż mifrux, misruq. Jien ngħix f'pajjiż kważi bla tmiem. Jien ngħix f'pajjiż li jgħix fuq ħalq il-ħluq. Fuq l-aks ta' tfal u żgħażagħ Indjani jixxenqu l-irwejjaħ tal-petrol li jnessu l-ħerba ta' ġenshom u firdet nieshom. It-telfa tal-ħajja li fdietom, ħajja fil-beraħ, moħħxija imqarqa mill-qawwiet il-bojot. Jitbiel il-weraq artab tal-ħarifa, jittajjar bla tandiq mar-riħ li jonfoħ. U miegħu ninbidel jien bla ħajra kompliċi. Inti meti. Wissewk li ħajtek moħlija x'inti meti. Mhux pura, tidher qisek Irlandiża. Twemminek u emilek mhuwiex storja. Tinsiex ċirku ħamrani mhuwiex skwerra. Iċ-ċiklu mhuwiex vleġġa. U l-Alla tiegħek ċajta warrabhom dawk it-ħaħen vojta. It-nabar mhumiex niepen u x-xjuħ tiegħek mhux assisin tas-sewwa, tlablib biss. U int tlissen id-newwa, mera tal-ħlewwa, ġismek tat-zokkor u jaxxaq iż-żokor. U kif iġġerraħ dejjem tbieħ dak ġismek biex taqla solt ħatajjex lil dik bintek. Din hija kanzunetta ta' Indila, Franċiża Morokkina Alġerina, u l-poeżija li ħanaqra issa jisimha L-aħħar żifna, ispirata minn waħda mill-kanzunetti tagħha La Dernière Danse. Għalhekk nisimgħu di. L-aħħar żifna. U ħalluni ħanisfen l-aħħar żifna. Iż-żifna tal-ferħ u d-dieqa. Iż-żifna ħarija bla nifs mimlija tama. Ħaninsa l-aks il-qerda, jew ħalluni ħalli niżeffen mar-rieħ, max-xita nqalleb isħab biex hekk ninkwieta x-xemx. L-imħabba ma tibżax, ħalluni niżeffen kwiet, nipprova nibda ħajti ġdid. Il-miżerja u ċ-ċaħda lawċ u lawi jsibu t-tama fiż-żifna ħarija taqtira għasel u gidma ħobs biex żgur ninħall bla biża'. Fil-fidwa dajfa nejb u nejb għax-xejn. Anja li tkanta Anja bla waqfien. U mela ħalluni ħanisfen l-aħħar żifna fil-kwiet bla nifs. Tgħid ħelu dat-turment